Il-Prim Ministru Robert Abela flimkien mal-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo inawguraw il-lukanda Mercure f'San Ġiljan li saret b'investiment ta' 13 miljun euro. Din il-lukanda li ilha tinbena għal dawn l-aħħar sentejn hija parti mill-grupp Accor Hotels li hija l-ikbar kumpanija tal-ospitalità fl-Ewropa u għandha kważi 5,000 lukanda madwar id-dinja. Il-lukanda f'San Ġiljan tikkonsisti f'aktar minn 100 kamra u diversi faċilitajiet oħra. Il-Prim Ministru sostna li investiment sostanzjali bħal dan huwa xhieda ta' fiduċja f'pajjiżna u rringrazzja lil ħaddiema kollha li jaħdmu f'Mercure talli wrew fiduċja fis-settur tal-ospitalità waqt dan iż-żmien ta' sfida għas-settur turistiku. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li l-ftuħ ta' din il-lukanda jimxi mal-viżjoni tal-Gvern lejn turiżmu sostenibbli u diversifikat. Il-Ministru kompla jgħid kif minħabba dan il-proġett telab kuraġġ tant meħtieġ waqt dan iż-żmien ta' sfida. Il-General Manager Kurt Mikallef qal li l-kmamar fil-lukanda jvarjaw minn dawk standard għal superior suites b'numru sostanzjali ta' kmamar igawdu minn veduti mill-isbaħ tal-Bajja ta' Spinola. Spjega kif bħalissa l-grupp qed jimpjega total ta' 18 l-impjegat u t-tim maniġerjali qed jippjana li jżid dan in-numru la darba pajjiżna jerġa' jaqbad it-triq ta' rkupru ekonomiku b'saħħtu.